L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Gvern daħal fi ftehim li permezz tiegħu se jerġa' jinfetaħ l-isptar tal-annimali f'Taqali u fl-istess waqt mis-sena skolastika li jmiss se jibda jiġi offrut il-kors tal-veterinarji minn din l-istess binja. Il-kors se jkun qed jingħata mill-kulleġġ MCAST. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo. Waqt l-istess konferenza ġie spjegat li f'Awwissu tal-2023 l-APH Veterinary Hospital li hu l-unika wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna kien waqqaf is-servizzi tiegħu wara li ġarrab ħsarat estensivi minħabba dik magħrufa bħala power surge. Il-Ministru Refalo tenna li ġiet irrimedjat tas-sitwazzjoni tal-isptar tal-annimali u issa pajjiżna se jerġa' jkollu sptar tal-annimali li minnu se jiġu offruti servizzi veterinarji fosthom għall-kura fit-tul tal-annimali. Din hija ġurnata importanti, anzi nazzarda ngħid storika għar-rigward il-benessere tal-annimali tagħna. Dan huwa gvern li joffri soluzzjonijiet. Għaldaqstant l-isptar tal-annimali se jerġa' jibda jopera fil-Gżejjer Maltin. Barra minn hekk ukoll dan huwa gvern li jdawwar l-isfidi f'opportunitajiet. Għaldaqstant għall-ewwel darba ħolma se jsir realtà fis-sens illi sejrin noffru il-kors tal-vezz għall-ewwel darba ġew Gżejjer Maltin. Sa dan it-tant il-Ministru Clifton Grima fakkar li fis-snin riċenti il-Gvern kien ta' widen għat-talbiet ta' studenti li kellhom l-aspirazzjoni ta' karriera bħala veterinarji u kien nida borsa ta' studju biex tkun ta' sostenn finanzjarju għal dawn l-istudenti li kellhom bil-fors jagħmlu dan l-istudju barra minn Malta. Permezz tal-ħidma bejn iż-żewġ ministeri u bl-involviment tal-MCAST wasanna fi ftehim università barranija li ħadd assigura li dan il-kors jkun jista' jsir ġewwa pajjiżna fejn b'kollaborazzjoni bil-Ministeri rajna li l-MCAST ikollu l-isptar fidejh ġewwa Taqali li ma-sptar ħajaqti żewġ funzjonijiet. L-aspett ta' servizz li jingħata lill-annimali u allura l-aspett veterinarju immanka l-aspett edukattiv fejn hemmhekk ikollok l-istudenti li jieħdu it-taħriġ tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali, Elisha Buġeja Sajd, sostniet kif l-użu mill-ġdid tal-isptar għall-annimali se jwassal biex il-Gvern ikompli kabbar is-servizzi offruti għall-ħarsien tal-annimali.